L-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin esprima sodisfazzjon għal bidliet li qed jipproponi l-Gvern fil-liġi li tirregola l-ġurnalisti u l-mezzi tax-xandir. Bidliet li l-Gvern li jaħdem fuqhom sa mis-sena 2014 u issa se jkunu qed jitressqu għal stadju ieħor tad-dibattitu parlamentari. Karl Wright, iċ-Chairman tal-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin, innota b'mod partikolari t-tneħħija tal-libel kriminali, xi ħaġa li l-Istitut tkellem dwarha mal-Gvern. Ma nistawx naturalment ma nkunux sodisfatti illi nisimgħu illi dak illi inna bħala istitut nimbuttaw għalih, mod speċjali fejn jidħol livell kriminali, fejn jidħol pereżempju il-medjazzjoni illi konna niftakar mhux sentejn ilu anke qabel, konna tkellimna mal-Ministru Bonnici dwarha, rajna illi qed isibu posthom, naturalment affarijiet oħrajn bħal tneħħija tal-mandat ta' sekwestru, naturalment fejn jidħol friżar ta' assi, ta' ġurnalisti, ma kollha affarijiet pożittivi. Fil-waqt li tagħmel dak li gvernijiet oħra m'għamlux f'deċenji, l-liġi l-ġdida tissalvagwardja d-drittijiet tal-ġurnalisti u ssaħħaħ il-libertà tal-espressjoni. Fl-istess ħin il-liġi tipproponi wkoll regolarizzazzjoni aħjar tal-qasam ġurnalistiku. Bl-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin ħares il-quddiem biex jieħu sehem fil-konsultazzjoni li se ssir. Tama illi se nkunu konsultati u se nkunu mistiedna biex nagħtu il-veduti tagħna, għaliex ovvjament hemm affarijiet oħra illi rridu naraw kif se jkunu qegħdin isiru fis-seħħ. Bħal pereżempju l-Ombudsman jew il-Kunsill kif qed jissejjaħ illi jilqa' u jitratta il-menti li jkunu qed isiru. Naturalment, affarijiet oħra li aħna bħala istituti li semmejna bħalma huwa pereżempju l-akkreditar ta' ġurnalisti. Hemmhekk ukoll nixtiequ li nagħtu l-input tagħna. Fl-istess ħin Wright qal li l-istituti ħaddan l-istess ħsieb tal-Gvern li x-xogħol għandu jsir b'etika u f'dan il-kuntest se jkun qed jimbotta l-kodiċi ta' etika għall-ġurnalisti. U proprju in-vista ta' dan illi aħna nimbuttaw ukoll fuq kodiċi tal-etika, għamilna konferenza nazzjonali f'Diċembru li għadda u appuntu ġifieri fejn tidħol l-etika hemm responsabilità tal-ġurnalist illi fil-waqt illi d-dover tiegħu li jinvestiga, jikteb, jistaqsi, jagħmel dak kollu li għandu jagħmel biex jressaq l-informazzjoni li tinteressa lill-pubbliku u joħroġ fil-pubbliku, jagħmel dan responsabilità.